Il-kampanja pożittiva li mexxa l-Partit Nazzjonalista bidliet fl-istatut, il-kredibilità, il-midja soċjali u anke l-elkom kienu dawn uħud mit-temi li tqajmu fil-laqat reġjonali li saru tlieta filgħaxija fid-Dar Ċentrali e kif komplew il-laqat li qed isiru qabel il-ftuħ tal-Kunsill Ġenerali tal-Partit Nazzjonalista li se jsir fl-24 ta' Ġunju. Fil-laqat li saru għat-tielet u r-reba' reġjun, Markentni Sammut, il-President tal-Kunsill Ġenerali, spjega li dawn il-laqat qed isiru bilan li kulħadd ikollu ċans jitkellem mod dirett ma' tmexxija tal-Partit Nazzjonalista. Fil-fatt fil-laqat li kellhom attendenza numeruża, il-kumitati tal-lokalitajiet kellhom ċans qajmu numru ta' punti dwar il-kampanja elettorali. Buħud jesprimu l-ħsibijiet tagħhom dwar it-triq il quddiem għall-Partit Nazzjonalista wara l-kampanja pożittiva li mexxa, fejn fost l-oħrajn spjegaw li r-riżultat huwa xhieda tax-xogħol li sar matul l-aħħar xhur u anke kif għandhom jiġu indirizzati ċertu gruppi ta' votanti u anke l-midja tal-Partit Nazzjonalista. Dawk preżenti spjegaw li hemm numru ta' punti li l-ACs tal-Partit Nazzjonalista għandhom jieħdu nota tagħhom meta jkunu fil-post tal-votazzjoni sabiex il-votanti jitħallew jivvotaw fis-serenità u mingħajr pressjoni, speċjalment fid-djar tal-anzjani. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista, Eric Sborg, min-naħa tiegħu wiegħed li se jkompli jibni fuq it-tajb li sar mill-Partit Nazzjonalista waqt il-kampanja elettorali li għaddiet fil-waqt li se jkun ukoll qed jimplementa numru ta' rakkomandazzjonijiet li saru waqt dawn il-laqat għaliex fi kliemu il-Partit Nazzjonalista ma jistax ikun dak li hu mingħajr il-ferat tiegħu. Min-naħa tiegħu is-Segretarju Ġenerali Charles Bonello ringrazzja lill kumitati preżenti tal-ħidma tagħhom u anke tal-punti li tqajmu matul dawn il-laqat sabiex il-Partit Nazzjonalista jimxi l quddiem. Il-Viċi Kap tal-Partit Nazzjonalista, Elexperici Kalaxxone, spjega li dak kollu li ngħad f'dawn il-laqat se jkun qed isir ħidma fuq u bilan li l-Partit Nazzjonalista dejjem ikun aħjar. Preżenti għal dawn iż-żewġ laqat kien hemm ukoll il-President ta' Riċerka tal-Partit Nazzjonalista Marjan Lawri flimkien ma' numru ta' deputati eletti f'isem il-Partit Nazzjonalista.